Nar il-ħadd li ġej l-34 ħadd ta' matul is-sena, il-Knisja tagħmel is-solennità ta' Kristu Sultan. Il-qari li tażlilna huwa tassew interessanti, huwa meħud mill-kapitlu 18 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Fejn fih, mhuwiex Ġesu li qed jiġi ġġudikat imma fil-verità huwa Pilatu. Għaliex? Għaliex is-saltna ta' Ġesu, Ġesu li huwa t-triq il-verità u l-ħajja, huwa hu li jiġġudika l-bnedmin. Ġesu qalilna f'dan il-Vanġelu illi għalhekk twilet u għalhekk ġie fid-dinja biex jixhed tal-verità u kull min iħobb il-verità jisma' leħnu. Min hu l-verità jekk mhux Ġesu Kristu? Huwa hu t-triq il-verità u l-ħajja. Huwa hu dan is-sultan li s-saltna tiegħu m'għandix tmiem. Li fis-saltna tiegħu mhux se jkun hemm min jibki u min ikun imdejjaq imma hija saltna ta' slim, ta' paċi, ta' ferħ, hija saltna ta' mħabba bla tarf. Aħna wkoll nistgħu nipparteċipaw minn din is-saltna kull darba li naċċettaw il-Ġesu, kull darba li nisimgħu leħnu. Għalhekk ejjew illum nitolbuh ħalli b'dak kollu li jagħtina fil-ħajja tagħna l-mulej jippermetti li jiġri fil-ħajja tagħna, speċjalment bil-kelma tiegħu. Ejjew nisimgħu mill-ġdid il-kelma tiegħu li tinstema' mill-Bibja l-ewwel nett u anke minn dak li tallimna omna l-Knisja mqazza u anke minn dak li l-mulej għaddina minnu. Ħalli hekk nissaħħu fih għaliex ma' Ġesu aħna tassew għandna l-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu, nitolbuk biex fl-isem u fid-dem tiegħek inti tagħtina widnejn miftuħa u qalb li tisma' u li tobdi il-kelma tiegħek għax aħna nafu mulej li inti biss għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Dan nitolbu lek Ġesu fl-isem qaddis tiegħek, bid-dem qaddis tiegħek, bil-qawwa tal-Ispirtu u bit-talb ta' Omna Marija, dik il-mara li għexet il-kelma tiegħek għax semet il-kelma tiegħek, għarfet li għal-verità u qed qita f'ħajjita. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla, itlob għalina mitinbin, issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Iberikkom Alla li jista' kollox fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen.